Ix-xahar li għadda l-Gżejjer Maltin esperjenzaw l-aktar bidu kiesa għall-istaġun tar-rebbija mill-1987 l-hawn, kif it-temperatura medja ta' Marzu kienet ta' 12.4 gradi Celsius. L-ogħla temperatura li ġiet irreġistrata ix-xahar li għadda kienet ta' 25.2 gradi Celsius fl-aħħar jum ta' Marzu, filwaqt li dik l-iktar baxxa kienet ta' 6 gradi Celsius li kienet imkejla fl-11 ta' Marzu. Filwaqt li din it-temperatura kienet pjuttost baxxa għal Marzu ma kienx komparabbli mal-aktar temperatura baxxa li qatt ġiet irreġistrata. Skont ir-records mill-Uffiċċju Meteoroloġiku din kienet ta' 2.2 gradi Celsius u ġiet irreġistrata fl-1949. Temperatura minima simili ta' 2.4 gradi Celsius kienet ġiet irreġistrata fl-1987 meta t-temperatura ta' Marzu kienet laħqet medja ta' 11.8 gradi Celsius. Ħarsin it-temperatura medja ta' wiċċ il-baħar min-naħa l-oħra turi din kienet daqs in-norma klimatika għal Marzu ta' 15.3 gradi Celsius. Filwaqt li Marzu ġeneralment iġib miegħu temp iktar xemxi flimkien ma' jiem itwal il-bidu ta' din ir-rebbija għajla kellu xemx fejn is-sigħat xemxin li tkejlu matul Marzu kienu 48 siegħa taħt in-norma klimatika ta' 224.7 sigħat. Ix-xemx ma deret xejn fit-13 u 19 ta' Marzu. Il-13 ta' Marzu kien ukoll l-aktar jum imxarrab kif niżlet 18.4 mm xita jew 77% tax-xita kollha imkejla matul xahar li kien aktar xott minn norma klimatika. Il-19 ta' Marzu min-naħa l-oħra kien jum irjieħ li segwa il-jum li produċa l-iktar bufura qawwija tax-xahar. Il-qawwa medja tar-riħ għax-xahar ta' Marzu kienet ta' 11.1 notz, jiġifieri ogħla minn norma klimatika ta' 9.5 notz.